Għal dal-ħadd il-Partit Laburista qed jagħmel stedina lil poplu Malti u Għawċi għal-festa ta' għaqda. Dan f'maratona ġbir ta' fondi li fost l-oħrajn ser issir f'ġurnata imżewqa bi spettaklu differenti fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan anke bħala parti mit-tifkira ta' 30 sena mill-ftuħ taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Dan l-ispettaklu ser ikun qed jitgawda kemm minn dawk preżenti iżda wkoll b'mod televiżiv fuq l-istazzjon 1. Tul il-ġurnata ser ikunu mxandra wkoll bosta filmati tal-membri parlamentari Laburisti li flimkien ħadu sehem fil-lob differenti. Għal dawk li ser jattendu fiżikament fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista se jkun qiegħed jintwera wkoll id-dokumentarju dwar it-30 sena mill-ftuħ tal-binja f'ċinema armata apposta. Dwar dan tkellimna mas segretarju organizzattiv il-Perit William Lewis. Għada ħajkonna Open Day illi n-nies jistgħu jiġu jaraw l-uffiċjini minn fejn naħdmu, minn fejn jitħejjew il-manifesti tal-Partit Laburista biex imbagħad dawn qed naraw il-ġid li qed jitwettaq matul il-pajjiż mill-Gvern Laburista. Minnaħa tagħha l-kap tal-komunikazzjoni u kelliema tal-Partit Laburista Norma Saliba spjegat li għal-ħabta tal-10:09 ta' filgħodu il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista se jkun qed jiġi intervistat mill-eks ġurnalista Simon Cini biex imbagħad f'nofsinhar tibda il-maratona ġbir ta' fondi. Il-qofol jintlaħaq imbagħad ukoll lejn l-aħħar wara l-aħbarijiet tas-7:09 għaliex f'dawk il-ħinijiet jkunu din ġu ppreżentati anke iċ-ċekkijiet mill-kumitati lokali fosthom imbagħad ukoll aktar tard flaxija titħabbar is-somma finali ta' din il-maratona. L-appell jibqa' wieħed dak li flimkien ngħinu lill-Partit Laburista għal aktar ħidma u investiment fin-nies. Inħeġġukom biex tkunu magħna fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u tgħinu l-Partit Laburista mill-aħjar li tistgħu. Partit Laburista għandu bżonn l-għajnuna tagħkom b'dawn id-donazzjonijiet irid ikompli jwassal il-messaġġ tiegħu għal daqstant il-mira l-Partit Laburista għandha bżonn tkompli tissaħħaħ anke bl-għajnuna ta' dawn id-donazzjonijiet, irridu nilħu lil kulħadd mhux biss permezz tat-televiżjoni u r-radju imma wkoll il-gazzetta u l-online u llum il-ġurnata wkoll qegħdin ninvestu wkoll fil-midja soċjali għal daqstant kull qattra tot